Inawgurat Bank Aħmar f'Taslima, Bank Aħmar illi huwa parti mill-inizjattiva Posto Occupato sabiex jitfakru l-vittmi kollha ta' femiċidju madwar l-Italja u issa anka f'Malta. Il-bank li jinsab biżwiet il-post fejn inqatlet Paulina Dembska lura fl-2022 ġie inawgurat il-ġimgħa filgħodu mill-President tal-Parlament Ewropew u MP Nazzjonalista Roberta Metsola. Dan bilan illi jiżdied l-għarfien dwar il-vjolenza kontra in-nisa illi hija pjaga f'pajjiżna kif dawn l-aħħar snin rajna qtil ta' numru ta' nisa. Preżenti għal din l-inawgurazzjoni kien hemm Darja Dembska, oħt Paulina Dembska, kif ukoll is-Sindku Nazzjonalista ta' Taslima John Pillow. F'kumment li tat lil Net News il-President tal-Parlament Ewropew spjegat li dan il-bank huwa tifkira tal-vittmi ta' vjolenza kontra n-nisa kemm fuq livell nazzjonali kif ukoll internazzjonali. Hawnhekk illum ġejt biex ninawgura flimkien ma' oħt Paulina Dembska bank li għandu messaġġ speċjali li d-dawl ta' dawn in-nisa li nqatlu fil-fjur ta' ħajjithom m'għandu qatt jintefa'. Roberta Metsola saħqet ukoll li hija r-responsabilità tal-politiċi u kull min jagħmel il-liġijiet sabiex in-nisa jkunu protetti fis-soċjetà b'mod speċjali f'pajjiżna fejn rajna sitwazzjonijiet illi setgħu ġew evitati li kieku l-awtoritajiet għamlu aktar. Huwa responsabilità tagħna bħala dawk li aħna nagħmlu liġijiet bħala politiċi li għandna responsabilità biex ikollna soċjetà iżjed sigura u biex nassiguraw li din il-vjolenza li toqtol lin-nisa fis-soċjetà tagħna ma terġa' qatt issir. Kenna lil Bernice Kassar u għadna qed naraw każijiet fejn aħna stajna nagħmlu affarijiet qabel ma dawn in-nisa nqatlu. Irridu nitgħallmu minnha, irridu naraw x'nistgħu nagħmlu din fuq livell Ewropew fejn qed nagħmlu liġijiet dwar il-vjolenza kontra n-nisa, imma wkoll u mod speċjali iżjed importanti biex nassiguraw li f'Malta dawn l-attakki, dawn il-femiċidji ma jerġgħux qatt isiru. Posto Occupato hija inizjattiva li oriġinarjament bdiet fl-Italja fejn bankijiet u siġġijiet jinżebgħu ħomor bilan illi jiżdied l-għarfien kontra il-vjolenza fuq in-nisa. Inizjattiva li issa ġiet estiża f'pajjiżna minn oħt Paulina Dembska li tkellmet ma' Net News u spjegat illi ġimgħa biss qabel il-qtil ta' oħta Paulina kienu raw bank b'dan il-lown aħmar u din l-inizjattiva laqtithom. Paulina Dembska kienet vittma ta' qtil brutali illi seħ lura fl-ewwel ġurnata tas-sena tal-2022 fi ġnien l-Indipendenza f'Taslima.